Il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech irreaġixxa b'mod uffiċjali għall-aħħar stħarriġ ippubblikat fil-ħarġa tal-ħadd tal-Gazzetta Malta Today. Fuq l-istazzjon tal-partit Herman Schiavone, meqjus l-espert elettorali tal-Partit Nazzjonalista, spjega li l-aħħar stħarriġ li wera fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru Robert Abela u kif Bernard Grech huwa inqas popolari mill-partit li jmexxi ġej minħabba raġuni partikolari. Dan is-survey sar f'mument fejn il-poplu Malti kien moħħu fil-futbol. Ġifieri, meta il-survey beda fit-28 ta' Ġunju, it-tnejn mhux li għadda ta' qabel sa nhar it-tlieta allura kellek il-Euro għaddejn u il-politika naħseb ħadet it-tieni post f'dak li huwa prioritajiet tan-nies. Schiavone li waħal fil-Kampjonat Ewropew tal-Futbol minħabba l-aħħar stħarriġ tal-opinjoni pubblika li ġie wara ieħor ta' Dr. Vincent Marmara li ta' riżultat simili u kienu ppubblikat mit-torċa huwa magħruf kemm kien jitkellem dwar bozzozz ħomor matul is-sajf tas-sena l-oħra meta kienet jitħammel il-pjan biex jitqaċċad Adrian Delija minn kap. Dak iż-żmien kien hemm argument fost oħrajn li l-Partit Nazzjonalista ta' Delija sejjer ħażin fis-surveys u allura jeħtieġ li dan jitneħħa. Schiavone, l-ewwel alleat ewlieni ta' Delija tant li fl-2017 mexxielu l-kampanja għall-kap, is-sena l-oħra sfiduċja lil Delija, fatt meqjus minn bosta bħala wieħed ta' tradiment. Intant ix-xahar ieħor meta ħareġ stħarriġ ieħor li ta' riżultat xejn tajjeb għal Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista, dakinhar stess bħal Schiavone, Bernard Grech mar fuq l-istazzjon tiegħu u qal li l-messaġġ qed jasal filwaqt li waħħal fil-pandemija. Il-gap bejn il-kapijiet naqset. Dak ifisser illi b'xi mod il-messaġġ qiegħed jasal, irridu nifhmu wkoll li dan huwa żmien fejn il-pajjiż qiegħed joħroġ minn pandemija u allura hemm ċertu feel good factor illi seta' anka kabbar anka d-distakk ikbar bejn il-partiti. Il-Partit Nazzjonalista ilu jagħti raġunijiet differenti għal riżultati elettorali jew għas-surveys. Fl-2019 wara t-telfa fl-elezzjoni għal Parlament Ewropew, il-Viċi Kap David Agius waħħal fl-Angelus li jixxandar fuq ir-radju tal-partit. Min jgħidlek mhix raġuni valida għalfejn ma tivvutax il-Partit Nazzjonalista għaliex l-Angelus ma kienx nofsinhar imma issa qiegħed wara l-aħbarijiet, imma dawn hekk ħassew.